Antonello bella jisellilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 137 skużawni mis-sensiela botta u risposta. Inħeġġukom xogħol din is-sija li ġejja tibqgħu magħna fejn fl-ewwel parti tal-programm se nkunu qegħdin nitkellmu fuq ix-xena lokali, preċiżament fuq il-kampjonat BOV Challenge li għadu kemm intemm ftit tal-ġranet ilu, u mbagħad fit-tieni parti tal-programm Roberto De Brincat jidħol biex nitkellmu naqra wkoll fuq dak li għandu xaqsam futbol internazzjonali. Mela, nfakkurkom ukoll qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jgħid tiegħu jikkummenta fuq dak li qegħdin niddiskutu llejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa ma' din ix-xandira. U kif għedna fl-ewwel parti tal-programm se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-BOV Challenge League illi intemm ftit ġranet ilu pressapok nhar il-ħamis li għadda u bi pjaċir diġà qegħdin tarawhom hawnhekk għandna l-onur ngħidu illi llum għandna t-tliet protagonisti prinċipali ta' dan il-kampjonat rappreżentati. Fuq in-naħa tal-lemin ħdejja għandna lil Andrew Cohen, coach taċ-Champions Balzan, u isfel għandna lil Edgar De Gabriele, il-coach tat-tim ieħor li ġie promoss minn dan il-kampjonat, Birżebbuġa St. Peters, li wkoll se jkunu qed jiddebuttaw fil-kampjonat Premier għall-ewwel darba fl-istorja tagħhom, u t-tim illi baqgħetihom kedda sal-aħħar Swieqi United illum qegħdin irrappreżentati minn Dr. Mark Borg illi huwa s-segretarju ta' Swieqi United appuntu. Mela, nibdew f'din l-ewwel parti tal-programm billi naraw naqra il-klassifiċi finali illi kellna u nibdew b'dik tal-pool tal-promozzjoni. Balzan 48, ovvjament bl-għajnuna tal-grafika, Birżebbuġa u Swieqi 46, Melita m'kanna żball, Melita 38, Sajris 35, Pjetà 35, Fgura 32 u St. Andrews 27. Balzan u Birżebbuġa promossi għal kampjonat Jowħelt Malta Premier 2026-27. Min-naħa l-oħra fil-pool kontra relegazzjoni Imġar 33, Gudja 32, Santa Lucia 30, Zurriq 27, Vittoria Stars 21, Zebu Changers 20, Marsa 17, Imtarfa 2 taħt 0. Marsa u Imtarfa relegati għal kampjonat nazzjonali amatorjali wieħed. Mela, nixtieq illi forsi nibdew dina l-ewwel parti tal-programm billi nitkellmu ftit mod ġenerali fuq il-kampjonat qabel ma nibdew naffrontaw temi differenti. U għaldaqstant, forsi nħargħu fuq il-panel. Nixtukom l-għonet grazzi tal-li inaqattu magħna l-programm tal-lejla. Is-sitwazzjoni tal-kampjonat kemm mod ġenerali. U mbagħad nibdew niftħu fuq argumenti oħrajn. Andrew, bħala Champions, nixtieq li nisma' tiegħek l-ewwel, u mbagħad ikun jistgħu jiffollowjaw Edgar u Matthew. Sellimlek Antonello lilek u l-segwaċi kollha tal-programm tiegħek botta u risposta u nirringrazzjak tal-li sedintni għall-programm tiegħek. Jekk trid tisma' l-kummenti tiegħi fuq dan il-kampjonat, jien għalija dan il-kampjonat kien wieħed ġdid għalija, wieħed illi mill-bidu sal-aħħar huwa ġdid għax jiena dejjem kont involut fil-kampjonat Premier u fil-fatt meta iddeċidejt li nibqa' coach ta' Balzan biex niċċallenġjaw fiċ-Challenge League kienet ta' challenge kbira għalija. L-ewwel ħaġa ma kontx naf il-players kollha, ma kontx naf l-andament kif huwa. U kelli impressjoni wkoll li iċ-Challenge League huwa lik li mhux daqshekk huwa ħafif. Fentri kont żbaljat ħafna għax tallimt ħafna din is-sena li intqajna ma' timijiet li huma tajbin ħafna, ġifieri nista' ngħid li kienu tajbin daqsna u
u forsi kultant xi lobbiet ukoll kienu aħjar minna wkoll. Imma l-iktar ħaġa li impressjonatni jiena minn dan il-lig kien il-preparamenti tal-coaches li sibna f'dan il-lig fej tista' tgħid ħafna mit-timijiet, ħafna mill-logħbiet tista' tara identità ta' timijiet, tara struttura, tara pjan, kulħadd mhux jinżel ġast biex jilgħab il-futbol, imma jinżel bi pjan biex jipprova jwaqqaf l-opponents u jipprova jweġġek fejn inti tkun naqa' debboli. Minn hawnhekk nixtieq ngħid proset ħafna lill-coaches ta' Challenge League għal dan il-fattur. Edgar, daw il-kummenti tiegħek jogħġbok. Bil-xejn nsellem lilek, l-Andrew u l-Mark u l-min qiegħed jismana. Ħabel xejn Andrew għal sewwa għaliex l-ewwel sena tiegħu fiċ-Challenge League u ma kienx jaf eżatt se jsib. Jiena fiċ-Challenge League ikkoachjajt kemm il-darba, naħseb li Challenge League dejjem ngħid li huwa wieħed mill-isbaħ likijiet, però dis-sena kif qal Andrew, dis-sena inti tara xi ħaġa, aħna u swieqi ġibna 44 punt. Jekk min issa jeżbal jikkorreġini Mark. U ma tlajniex. Is-sena l-oħra tal-Xed Rainbows bit-tieni post telgħu b'38 punt. Jiġifieri hemmhekk tara is-saħħa u kif qal Cohen eżatt il-coaches kif dejjem jippreparaw u t-timijiet illi kien hemm. Aħna ta' min jgħid illi fl-aħħar partita swieqi 1-1 mal-Vgura, aħna fl-ewwel ħaf qegħdin nitilfu 2-1 mas-Sajnis, jiġifieri konna għadna ġejjin minn draw Babalsan ta' 3-3 fl-istess kważi ġimgħa, immorru nilagħbu ġo ground diffiċli, ġo Luxol, nkunu 2-1 minn taħt, indawru r-riżultat u fin-93 minutes Sirens għalaw il-lasta. Jiġifieri it-timijiet li kien hemm dis-sena kif qal Andrew vera kienu bilanċjati, però naħseb illi jiena Andrew qal li ma kienx isegwi dejjem la Premier ma textort, jiena Challenge League insegwih ħafna. Kemm iċ-Challenge League u kemm l-Amical League One, insegwihom ħafna, ġifieri anke ma jkollix lob, jiena ma ġieli niġġieled mat-tifel għax ikun hemm xi ħibsu belt u ngħidlu isma' jien se nara logħba tas-second. U inti dejjem hekk. Ngħidlu iva ibni jiena dejjem hekk, immur nara dawk il-logħbiet. Ver Andrew, ġifieri qed nikdeb. Għaliex inti jekk qed tikkowċja ġo kampjonat, trid tara xi plejers tista' tuħu biex is-sena ta' wara jekk tkun ma' tim mhux taqbad. Jiena l-Andrew ngħidlu proset u proset kbira, it-top coach ngħidha qudiem kulħadd għax jiena qatt ma kelli jgħraf f'din id-diviżjoni. Niżel minn hemm fuq u kif qalu ħaseb li mhux se jsib, però sab it-timijiet preparati, imma għalkemm ma kienx fiċ-Challenge League, rebaħ iċ-Challenge League, jiġifieri ngħidlu proset minn hawn, top coach u plus li hu top coach huwa great gentleman. Jiġifieri jiena Andrew naħseb illi dejjem kellna reazzjoni tajba u ħadd għalkemm jien ma ħadx il-lig, però b'onestà kont kuntent li ħadu Andrew daqs li kieku ħadtu jiena. Kumment interessanti ħafna. Matthew, l-ewwel kummenti tiegħek jogħġbok. Sakemm Andrew ma jiġux bil-Edgar. Le, min jirsan qed nirrepeti l-affarijiet li qalu ta' qabli. L-ewwel net grazzi tal-istedina fuq il-programm, naħseb l-ewwel darba tiegħi fuq il-programm botta risposta. Insellem l-Sur Cohen u Sur De Gabriele fuq is-suċċessi tagħhom l-ewwel qabel kollox. Bħalma aċċennaw il-lig kien missilet sal-aħħar. U meta tara li kollok 3 timijiet li qegħdin fit-taqtija biex jitilgħu u ovvjament min-naħa tagħna tajt bħala swieqi tajt ħasra li għal-ftit għax ovvjament aħna kellna dak l-għan ukoll biex kemm jista' jkun nitilgħu fil-kampjonat Premier. Fl-aħħar mill-aħħar Birżebbuġa aħna spiċċajna 46 points mhux 44 Edgar, 46 points ir-ras. U saħħansitra xejn ma kien jisseparana, saħħansitra penalty shootout kellu jiddetermina min jitla Premier jew le fl-aħħar mill-aħħar.
Irid ikun hemm rebbieħ on the day, irid ikun hemm tellif on the day, ġrat li aħna tlifna dik il-lotterija, nawgura l-Berzebbuġa ovvjament għal postom fil-Premier s-sena d-dieħla dak il-mod. Fl-istess waqt ngħid aħna bħala swieqienna fil-Kampjonat Challenge issa dal-aħħar 8 snin jekk min jixter żbaljat, u naħseb din kienet l-iktar sena fejn rajna timijiet preparati, fejn rajna timijiet li kienu lesti għal kulħadd, saħansitra tqis forsi taqta l-imtarfa ftit għax l-imtarfa mill-ewwel bdew bil-kundanna ta' 6 punti taħt iż-żero, allura kulħadd kien jaf li qishom kienu fit-taqtija tar-relegazzjoni mal-ewwel. Kellek 15-il tim li kulħadd seta' jgħeleb il kulħadd on the day. Biex naċċenja r-riżultat li aħna sofrejna riżultat negattiv. Aħna konna tlifna 2-1 kontra l-Marsa. Pereżempju, jisfaw relegati fl-aħħar mill-aħħar. Jekk inti tqis pereżempju, kulħadd jista' jgħid ovvjament jekk tbiddel riżultat jiġi favorik, inti tista' mbagħad l-andament tal-kampjonat jinbidel, imma ngħidlin pereżempju jekk dak ir-riżultat ġi favorina, konna nitilgħu bħala champions pereżempju, so da fl-aħħar mill-aħħar hemm preparamenti kbar min-naħa ta' kwalunkwe tim, id-distakki bej l-ewwel post u 15-il post mhumiex kbar ħafna, u dan jawgura l-kompetittività ta' Challenge League in ġenerali. Tqis li kull tim huwa preparat ħafna, kull tim qed jagħmel il-homework minn wara l-kwinti, kollok kemm ikollok esperjenza jew tkun mingħajr esperjenza bħalma qal Andrew, pereżempju, dejjem se tkun ta' sfida għal kulħadd din lig. Xi naħseb hija l-iktar li kombattut f'Malta sa ċertu punt. U biex titla Premier, verament hemm bżonn ta' ħidma kontinwa behind the scenes min-naħa tal-kumitat, technical staff, eċetera, eċetera. Mela sa dan it-tant ukoll żewġ aġġornamenti, l-ewwel net Manchester United qed imur fuq kontra Brentford skurja Casemiro ftit tal-ħin ilu, u t-tieni net insellmu l-mistieda residenti Roberto De Brincat illi ingħaqad magħna llejla. Roberto, nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellem il-mistednin Edgar, ħabib antik tiegħi Andrew. Kont kellimtu darba kienu labu l-ħibs fl-Ewropa u kien hemm klabb barrani li kien interessat fih u kont qisni l-medjatur f'dik il-kwistjoni, ma sfortunatament ma rnexxietx, forsi nagħti naqas scoop li qatt ma ħarġet fil-pubbliku, ma nafx jiftakarx Andrew, u Matthew qatt ma ltqajt miegħu fil-klabb ta' swieqi. Eżattament, fatti ma nafx forsi tixtieq tgħid xi ħaġa fuq dan il-kampjonat, Roberto, mill-ftit ħafna li naf li segwejt qabel ma nkomplu nitkellmu l-mistednin tagħna. Jien ovvjament il-logħba ta' nhar il-ħamis kienet waħda partikolari għalija x'kienu żewġ klabs li kkoċjajt jiena, ġifieri swieqi għamilt 4 snin u nofs u kont l-ewwel coach tagħhom fl-istorja, u Berzebbuġa kienu l-aħħar klabb li kkoċjajt qabel iddeċidejt li nirtira f'età żgħira. Jiena smajt l-aħħar biċċa li qal Matthew, jiena naħseb li il-challenge li huwa lik diffiċli kif kien qabel il-First Division li dejjem it-timijiet ikunu kollha ġo xulxin. Ovvjament kull riżultat negattiv eventwalment jaffettwa l-andament finali ta' kull klabb. Però jekk nista' ngħaddi kumment fuq ovvjament l-ewwel qed nawgura lil Andrew lil Edgar tas-suċċess li kisbu. Jiena naħseb li swieqi tilfu l-promozzjoni mhux nhar il-ħamis, is-swieqi tilfu l-promozzjoni fil-logħba kontra l-Fgura fit-tieni ħaf. Jiena kont preżenti għal dik il-logħba u ma nistax nifhem x'ġara fil-halftime li s-swieqi literalment intefgħu jiddefendu flok ippruvaw jalqu l-logħba u jserħu rashom il-promotion. U naħseb din hija xi ħaġa li ovvjament klabb ġdid b'ħafna plejers żgħar fl-età kapaċi taffettwa wkoll mill-aspett ta' riżultat. Però naħseb li kien kampjonat interessanti, klassifika ovvjament hija l-verdet finali u naħseb li għal daqstant Ħalbalzan kienu l-aħjar tim. Berzebbuġa ovvjament kisbu l-promozzjoni, kisbuha kif kisbuha bl-għodu tal-penalties, però anke l-fatt li fit-tazza waslu final dik turi wkoll ċertu element ta' konsistenza u naħseb Edgar għandu għalfejn jkun kuntent dak li t-tim tiegħu kiseb matul dan l-istaġun swieqi għat-tieni sena konsekuttiva ħafna aspettattivi li sfortunatament ma sarfux fir-realtà jalla jissarfu fl-istaġun li jmiss. Mela għandna diġà xi messaġġi li nixtiequ naqraw ukoll. Stefan qed jgħidilna
Forza Berzebuġa, grazzi Edgar u il-players. Mark Xkembri li qed jgħidilna proset l-timijiet speċjalment lil Balzano Berzebuġa, swi ċert li la jasal il-moment tagħhom fil-futur qarib. U Brady Buġeja fejn qed jgħidilna sew Brady u sew Mauro Camilleri, proset il-Lendru u lil Edgar, żewġ coaches kbar u żewġ teħbieb tiegħi. Ovvjament ukoll kelli nħassar xi kummenti li kienu relevanti għal dan il-programm ma naħdux pjaċir nagħmlu hekk, imma ovvjament irridu nżommu ma' suġġett speċjalment fil-klima ukoll illi hemm issa ġewwa pajjiżna. Ma insomma, dawk huma kummenti li inħassruhom nħalluhom fuq l-iskaffa. Mela, Andrew, Balzan li ġew ġejtu promossi bħala champions, kemm kontu tistennew dan il-ritorn immedjat fl-ola diviżjoni? Mela Antonello, aħna meta fis-sajf poġġejna fuq ma' mejda u tkellimna se jkun il-futur tal-klabb. Il-President kien konxju wkoll li ma kienx daqshekk faċli li narmaw tim mal-ewwel u tiċċallenġa biex titlaq. Kien hemm timijiet li kienu ilhom jippruvaw biex jitilgħu, kien hemm timijiet iktar armati u jafu l-kampjonat iktar minna. Aħna ridna mal-President xtaq illi narmaw tim, narmaw nerġgħu nagħtu identità lil dan it-tim ta' Balzan li dal-aħħar 3-4 snin għadda minn momenti diffiċli ħafna u bil-mod nerġgħu naqbdu narmaw biex niċċallenġjaw biex nitilgħu għall-Premier. Ma kienx l-għana ewlieni tagħna li rridu nitilgħu għall-Premier mal-ewwel sena, rridu nitilgħu akkosta kollox. L-għan ewlieni kien li narmaw tim kompetittiv u f'serenità. U konna laki li azzartajna players Maltin li kienu free wara kollox u li għamlu differenza u rispondew tajjeb għall-lajta tagħhom ġifieri li biex nippruvaw naqdu dan it-tim u nkunu nistgħu niċċallenġjaw. L-affarijiet ġew kif ġew u r-riżultati ġew kif ġew li xin bdejna naraw għal-bidu it-tim ma kienx qed jemmen illi jista' jagħmilha. U fil-fatt konna naqa' xejki aħna statejt bdejna l-ewwel logħba mal-ewwel b'telfa kontra l-Gudja, erbaħna t-tieni logħba mas-Sajrin su ġejna draw mal-Pjetà mal-ewwel minn 3 logħbiet jiġifieri ġejna draw telfa. U imma mbagħad kienet ġitna logħba kontra Marsa Xlok fil-Jubilee Cup fejn dik il-logħba konna minna logħba tajba, konna minna logħba tnerbħu b'xejn u qlajna go fi 93 minuta u qlajna bil-penalties. Naħseb hemmhekk kien it-turning point tat-tim tagħna fejn il-plejers tagħna l-Maltin speċjalment qabdu jemmnu iktar li t-tim tagħna għandu kapaċità, għandu potenzjal u nistgħu nagħmluha u minn dakinhar li hemm il-quddiem naħseb għamilna qabża enormi li badna nġibu l-punti, badna niċċallenġjaw u badna nkunu ma ta' quddiem. U minn hemmhekk il-quddiem ma ħaresniex lura. U x'kien is-sigriet ta' das-suċċess? Intom li battu l-ewwel post fit-12 ġurnata u minn hemmhekk ma ħarstux lura. X'taħseb li kien is-sigriet? Int semmejt ukoll it-turning point ironikament l-eliminazzjoni mill-BOV Challenge Cup ukoll. Jien naħseb is-sigriet ta' da suċċess faċli ngħidlek ħares kien hemm laqda fid-dressing room jew kien hemm għax konna maqudin. Kważi kulħadd hekk jgħid illi meta jerbaħ kważi kulħadd hekk jgħid. Imma jien nista' ngħidlek xi ħaġa oħra li ħares, jien esperjenzajt meta kont ilħaqt il-lig Malti berba barranin fil-bidu. U kellna nukleju ta' Maltin illi aħna konna ħbieb u apparti li konna ħbieb fil-ground u fit-training, konna ħbieb anka barra l-ground illi konna noħorġu bin-nisa flimkien nintaqgħu barra. U din is-sena ma kienet xejn inqas minn hekk, jiġifieri il-players il-Maltin, speċjalment il-Maltin li kien hemm nukleju kbir, tant kienu close xulxin illi joħorġu flimkien, jissapportjaw xulxin, joħorġu bin-nisa flimkien. Illi meta l-affarijiet kienu sejrin tajjeb, mhux problema, ġifieri hemmhekk kulħadd ikun jirkeb il-karru, kulħadd jimxi maż-żifna. Imma meta l-affarijiet ġiet it-telfa, ġew id-draw, labna ħażin,
Naħseb hemmhekk ma kellix għalfej nidħol daqshekk jiena fiha s-sitwazzjoni fejn kien hemm ċertu players, ċertu senior players illi tant ħadu ħsieb daw l-affarijiet illi iżommu l-dressing room maquda u jinkoraġġixxu lilhom infushom illi għarfu joħorġu minn daw is-sitwazzjonijiet waħedhom. U meta inti ma tistax terbaħ dejjem. Imma ħajkun hemm lobiet li ħaterbaħhom u tilab ħażin. Dawk il-momenti, dawk il-lobiet, ġifieri kienu kruċjali għalina illi intrebħu bil-bravura tal-players, bil-bravura tal-karattru tagħhom, ma nistax ma nsemmix l-aħħar logħba ta' kontra Birżebbuġa. Għad is-sena kontra Birżebbuġa naħseb labna xi 4 lobiet. Naħseb xi 4 lobiet labna ma labna żewġ friendlies, labna waħda 2 fil-lig, 5 labna, u labna waħda fil-Jubilee Cup jew fil-Jubilee Cup. Naħseb 4 minnhom ġejna draw. Waħda minnhom rebħulna bil-penalties fl-aħħar u waħda minnhom konna rbaħnielhom niftakar il-Birżebbuġa kienu qegħdin kellhom ħafna players neqsin ġifieri. Ġifieri biex tara kemm konna close ta' xulxin u kemm it-timijiet kienu close ta' xulxin bqajna sal-aħħar dejjem kull darba dejjem jirrepetu l-istess riżultati u kollox. Edgar, min-naħa tagħkom Birżebbuġa St. Peters, proġett interessanti għaliex din hija t-tieni promozzjoni konsekuttiva. Is-sena l-oħra tlajtu mill-Amateur One għal Challenge League u llum mill-Challenge League għal Premier. Is-sodisfazzjon tiegħek anki bħala coach illi rnexxilek tikseb dan ir-riżultat storiku għal dan il-klabb li naf biċ-ċert kemm għandu partitari illi mhux biss għandhom għal qalbhom it-tim imma anki il-lokal ta' Birżebbuġa. Qabel xejn, nsellem isieħbna Madonna Roberto. U nirringrazzjah tal-kummenti sbieħ. Għaliex jiena Roberto ikkowċajna ħafna kemm il-darba kontra xulxin u dejjem konna żewġ coaches li ġibna rispett lil xulxin. Immorru għal dak li saqsejtni. Jiena nimxu biċċa biċċa. Jiena sa Diċembru sa Jannar kont għadni assistant coach ta' Tarxin Rainbows is-sena l-oħra ma' Jack Sherry. Niftakar u konna qegħdin it-tieni post, ġifieri ma kienx faċli li nitlaq minn ħarta xejn biex imur Birżebbuġa. Birżebbuġa kienu ir-raba post, punti daqs tal-5 u 6 punti taħt San Juan u 5 punti taħt Victoria Stars meta kien baqa' 6 lobiet, ġifieri ma kienet faċli xejn niftakar intqajt mal-President għatlu isma' nilek x'nagħmlu. Jien nibqa' ma' ħarta xejn għax għandi ċans nieħu promotion u niġi s-sena dalli le taqalli jew tiġi issa jew għandi ieħor. Mbagħad kellimt ma' Jack Sherry, femni, u minn ringrazzjah minn hawn, għalli kull coach ikun irid jikkoċja, ħadd esperjenza sabiħa miegħu, jiġifieri ma' min tmur dejjem titgħallem fil-ħajja. Mort ma' Birżebbuġa flimkien mal-assistent tiegħi, u l-istess kif rajna kien baqa' 5 lobiet, 6 punti taħt San Juan, 5 punti taħt il-Birgu. 5 lobiet. L-ewwel logħba ġejna draw 2-2 niftakar. Jiġifieri daqshekk tista' tgħid the game is over, sa 90 minutes għadna 2 b'xejn minn taħt. Ġejna tutu, u mbagħad il-lobiet kollha rridna nerbħuhom bil-fors. Bil-fors. Tajna 3 l-Birgu, tajna 2 il-San Juan, tajna 2 il-Ħattar u 4 x-Xajra. U xorta ma stajniex nitlu champion, jiġifieri kellna nilagħbu decider mal-Victoria Stars. Ħadna l-lig u jiena qatt ma nkun kuntent b'din erbaħ, ġifieri u l-players daħħaltilhom l-istess spiritu isma' hekk qegħdin hawn biex nirbħu. Tajjeb m'għandix ħin x'naħli. Ġejna final fl-Amateur League mal-Awċin, illi l-Awċin xi 4 ġimgħat qabel kienu tawhom 4 l-Birżebbuġa fin-knockout u nerbħulhom 1 b'xejn ukoll. Ġifieri kien suċċess sena l-oħra għalija bi players li mhux tiegħi. Dik it-tim ma miltux jiena tħalt wara ħaddieħor, tħalt wara 5 drojiet u telfa ta' 5 b'xejn max-Xajra ara l-moral tat-tim kif kien qiegħed. Imma ma qtajtx qalbi, emmint
u ħadna dik il-promozzjoni. Bdejna naħdmu mill-ewwel u mhux faċli inti mhux inbilli tkun Edgar jew tkun Andrew jifhem x'qiegħed ngħid. Biex iġib il-players ma' tim li għadu tila mill-second. Biex ituk fiduċja isma li inti ħatmur hemmhekk biex tipprova titla' għax għandna lejm tagħna. Għalkemm konna bnat il-lajn, il-President tagħna irid jirbaħ dejjem. U xi ħaġa sabiħa. Però pożittiv dejjem. U dak huwa sabiħ ta' President. Jiġifieri anka meta tlifna tlita b'xejn. Kieku xi darba ġi u joqgħod jolli subeħ lejn dak isma' ejja naħdmu għalli ġej. U hemmhekk inti kemm lill-coach u kemm lill-players tagħmilhom kuraġġ. Niftakar ħadna l-ewwel player il-Hubert Vella. U meta inti tmur titkellem ma' player jgħidlek isma' inti inħadd. U tibda ħadd il-Hubert. U mbagħad tikdeb tgħidulhom ħadd kważi ħadd il-dak. Mela taw il-proġett tagħhom huwa illi vera ta' speranza biex titla'. Apparti jekk jiena l-players kull fejn kont tal-grazzi tal-Alla irrispettawni u bdejt nerbaħ il-fiduċja bl-ewwel player illi ħadd. Żammejna xi sitta minn tas-second. Ġifieri ma kienx faċli aħna żammejna xi sitt players mis-second division. Rendil Vella ġifieri naqbad insemmi il-Julian il-Goaler għax ma niftakarx kollox. U il-mixja kienet tajba, naħseb li l-iżbal li kellek illi aħna sa jannar konna l-ewwel post. Niftakar Santa Lucia ġew Drom Balzan u aħna rbaħna ma nafx lil min. Rbaħna l-Melita tnejn b'xejn. U ġejna l-ewwel post. Konna kważi ġejjin ukoll fl-aħħar 8 ta' trofi. Imma dik il-ġimgħa kellna l-lob ma' Balzan fejn qed jgħidlek Andrew. U niftakar jekk nitilfu għax jiena bekk waħda mill-irid nirbaħ xi trofi m'għandix ċans soda qatt. Ħaj konna l-Bruno Sospice. Bes li kellna l-Bruno Sospice, Cruciate Yusuf, illi hemmhekk aħna ħadna daqqa ta' ħarta kbira aħna konna 11 punt fuq Swiq United. Imma sakemm irkuprajna biġġibna striker, tlifna ħafna punti. U anka mentalment il-players u minn hawn ngħidulhom proset tax-xogħol li jagħmlu. Mhux faċli inti żomm id-dressing room meta tibda titlef punti wara punti kull ġimgħa. Ġibna l-Duvan u rġajna bdejna nistartjaw, però minix inġib skużi kif qal Matthew eżatt, l-aħjar tim u kif qal Roberto ħallik jiena qatt ma nġib skużi, però mbagħad ngħid oħra x'ingħad fil-kummenti tiegħek miegħek illi aħna u swieqi intrebħed bil-penalties. Però naħseb illi on the whole fil-ground konna l-aħjar tim dikinhar plus hekk għadda kollox jena li ingħata ta' penalti fantasma u kellna l-VAR jiġifieri u hekk titkellem ma' 60 qalu li ma kienx, jiġifieri fejn nisbagħja ngħid isma' rajt anke mort rajtu jekk tagħti penalti hekk f'kull partita tagħti ma nafx kemm il-penalti. U ngħidlek oħra Roberto, aħna t-tieni post illi fl-istorja ma ġrat imkien. 10 penalti skontrina u 2 favorina. 5 minnhom fil-partiti kontra Balzan u Swiqi. 5 partiti, mhux qed ngħid li ma kinux, sera rasek. Jiġifieri mhux qed ngħid hekk. Però li jkollok 10 penalti kontrik flik sħiħ u 2 favorik, naħseb illi il-players mhux il-ħabel ġibdu bil-katina b'kollox. Kienet taqtija interessanti, taqtija wkoll li daħlitkom fl-istorja dgar, però naħseb illi kif diġà aċċennajt ftit qabel huma dawn l-affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar jimlewk b'sodisfazzjon. Fil-qosor ħalli mbagħad nitlu neħdu xi kummenti. Jiena kuntent li ttella l-ewwel darba lil Birż Abuġa fil-Premier Division għalija mhux ħanejt kienet ħolma għax jiena mill-ewwel ġurnata bdejt naħdem għaliha, però kont naf ukoll illi kemm Swiqi kemm Balzan u ħadd mu qed isemmi lis-Sirens. Is-Sirens dejjem U l-Melita. u l-Melita u l-Fgura għax jiena ma tħoċ jiena l-Fgura wieħed mit-timijiet li żjed li jdejjaqni kien fil-First Division għejdu li tridu. Ġifieri jiena ma taħsbux li l-Fgura x'ħadu punt li Swiqi kienet xi sorpriża. Il-Fgura ma kull tim niftakar Balzan Fgura jikkarġini Cohen 2-1 u li kieku ġew draw ma kien jinstaraq xejn. U kienu għadu kemm għaddew minn dak l-inċident ta' żewġ players.
Il-Fgur huwa tim illi idejqek dejjem. Però narġa' ngħidlek, kuntent ħafna għaliex l-ewwel unura lija fil-Premier tal-5 unuri fit-tieni diviżjoni jew fl-Amiċel League One. L-ewwel unur tiegħi nibqa' nozzu naħseb tul ħajti kollha, issa naraw il-qudiem se jiġri. Matthew, min-naħa tagħkom swieqi illi l-ewwel proset tal-isfida li bqajtu turu sal-aħħar għalkemm ma tlajtux. Biss xorta waħda naħseb illi nippruvaw nieħdu it-tanar u tazzu nafsimlija x'inhuma l-aktar affarijiet pożittivi li tista' tieħu minn dan l-istaġun minkejja l-fatt li qed tieni sena konsekuttiva ġejtu fiċ-li titilgħu. Naħseb li kieku kelli nagħmel summary ta' dan l-istaġun kien ikun in never say die attitude tal-players tagħna u tat-technical staff tagħna. Mill-ewwel ġurnata sal-aħħar ġurnata. L-ewwel ġurnata aħna konna against it mal-ewwel. Palma qal Andrew u ma kienu tilfu logħba kontra l-Gudja, aħna spiċċajna tlifna l-logħba wara li ġiet protestata kontra l-Merita. L-rebħa li kienet rebħa fuq il-ground. Ġifieri aħna konna rbaħna dik il-logħba 2-1 u tlifna 3-0 wara li sar protesta minnaħa tal-Merita. Xi mill-ewwel bdejna on the wrong foot aħna, sfortunatament. Tqis kollox aħna kellna żewġ ACLs f'Awwissu stess. Ġibna ACL injury l-Lenny Mattox li huwa player kemm xi validu għal minors kif ukoll validu ħafna kien is-sena l-oħra kien wieħed mill-aħjar players tagħna fit-24-25 fis-seniors ukoll ACL injury piedina importanti f'nofs il-ground. Fil-logħba kontra l-Merita letteralment il-logħba ta' wara ACL injury lil barrani tagħna. Felipe, attakkant tagħna li kien ta' żewġ assists dik il-logħba. Tibda l-istaġun b'żewġ ACLs u mbagħad f'nofs l-istaġun tispiċċa bit-tielet ACL injury ta' Jan Tanti hija daqqa ta' ħarta enormi. U fil-fatt jiena għalhekk ngħid li l-ikbar ħaġa pożittiva min-naħa tas-swieq hija never say die attitude. Bdejna l-istaġun daqsxejn on the wrong foot. Ġifieri bdejna bit-telfa wara 11 il-logħba konna b'rekord ta' 5 rebħiet, 6 draws u 4 telfiet, wara l-11 il-logħba 9 rebħiet, 2 draws l-ebda telfa. Xi fit-tieni round aħna spiċċajna fl-ewwel post b'17 il-punt. Ir-rekord tagħna fit-tieni round kien kważi perfett, kważi dejjem. Ovvjament jiena hemmhekk nara il-mentalità tal-players, nara l-mentalità tat-technical staff u jiena ma nistax ma nfaħħarhomx għax palma qal Edgar, aħna konna minna li 10 punti taħt Birzebbuġa xi ħaġa hekk, konna 8 punti taħt Ħalbalzan, biex aħna ġejna kważi pareġġ ma' Ħalbalzan u pareġġ ma' Birzebbuġa. Kien jirrikjedi effort enormi min-naħa ta' kulħadd u kulħadd tiġbed l-istess ħabel. Jiġifieri inti ċittajt ukoll biex inkompli nżid mal-lista. Kellna l-striker tagħna prinċipali Azante pereżempju li kulħadd jaf x'issarra nofs l-istaġun barra qatta wkoll. Ġifieri, meta tqis l-injuries tagħna, meta tqis kollox, jiena naħseb li l-players tagħna very much they stood up to the counter fl-aħħar mill-aħħar. U li inti tkun f'pożizzjoni għalkemm inti tkun darek mal-ħajt sa ċertu punt, toħodha sad-decider għalkemm naqbel ma' Roberto ta' sa ċertu punt li kontra l-Fgura kellna nkunu aktar assertiv fuq f'dik il-logħba u anke saħansitra l-coach tagħna li Imman John ammetta li fit-tieni ħaf morna ejwol aħna bħala tim, ġifieri forsi aħna tlifna ċans tal-promotion f'dik il-logħba vera. Imma li inti tidħol f'decider u għandek il-kulħadd li qed jagħti il-110% tiegħu f'logħba li hija deċiżiva biex titla' Premier, jiena ma nistax ma nfaħħarx il-players tas-swieqi għal never say die attitude li kellhom tul dan l-istaġun. Jiena nazzarda ngħid ukoll għax konna din nitkellmu fuq penalties fl-aħħar mill-aħħar hija interpretazzjoni tar-referee, jiena nirrispetta kull deċiżjoni li tittieħed min-naħa tar-referees, tista' taqbel magħha ma taqbilx magħha, ovvjament f'dak il-punt ġiet favorina, ġifieri bl-ebda disrispettat ngħidlek l-Edgar ovvjament għax jiena qed nara mill-lenti tiegħi
bħala uffiċjal ta' swieq u għat jaraħ ovvjament mill-lenti tiegħu bħala coach ta' Birzebbuġa. Ovvjament, deċiżjonijiet dejjem se jkun hemm favorik kif ukoll kontrik f'kull logħba. U saħħansitra anke fit-tieni fażi tal-kampjonat rajna logħbiet importantissimi, Balzan kontra Swieqi, Swieqi kontra Birzebbuġa Balzan fejn ħadd referees li huma ta' kalibru importanti għall-logħba lokali li wkoll sa ċertu punt tellaw il-livell tal-uffiċjal tal-officiating fit-Challenge League. Importanti li jkollok ċertu livell meta tiġi għal dawn id-deciders, speċjalment inti qed taqta' min se jitla, min mhux se jitla, eċetera. Irġi tqis kollox jiena xorta waħda nara li Swieqi kien staġun pożittiv ħafna għal Swieqi United. Issa ir-riżultat u li ovvjament aħna se nkomplu naħdmu biex nissiltu fit-Challenge League l-istaġun li ġej, ix-xogħol jibda minn issa. U nisperaw li s-sena d-dieħla, kulħadd kemm jista' jkun moħħu biex jerġa' jipprova jilħaq l-istess tragward bħal din is-sena. Dis-sena ma ħaqniex ftit ovvjament, u nisperaw li dis-sena d-dieħla nilħquha. Imma ovvjament bħalma ċċennajna qabel ukoll se tkun lig diffiċli ħafna jkollok it-timiet li niżlin minn Premier, xi eżempju Mosta, was probabbli u Tarxin Zabbar min jinżel għax ma naħsibx il-Nassar se jinżlu, se jagħtu logħba kbira l kulħadd u anke minn tiela mill-Amateur One, ġifieri xi ħadd żgur se jagħtu logħba tajba l kulħadd. U intini post huwa missielet ħafna bejn Victoria Hotspurs u Ormju mqabba bħalissa, ġifieri jiena ma naħsibx li se jkollna sitwazzjoni bħalma kellna dis-sena fejn ikollok l-imtarfa li nqatgħu mal-ewwel għax kienu kondannati relegazzjoni mal-ewwel. Is-sena d-dieħla se tkun kompetittiva ħafna li naraw x'sfidi se jkun hemm fil-futur qarib. Roberto. Mela kemm nagħti update biss mill-Italja tmiem l-ewwel ħaf u din eżed jirbħu lil Lazio b'xejn ġewwa l-Olimpico ta' Ruma. Biex nikkummenta ftit fuq dak li qal Edgar u Matthew. Jiena naħseb li l-ħamis Birzebbuġa kienu aħjar bħala tim, jiġifieri tattikament naħseb kienu displayed aħjar. L-azzjoni tal-penalty mhux ħadħol fuqha għandi l-opinjoni tiegħi, però ma rridx noħloq kontroversi. Però naħseb li again, alright, Matthew qed jgħid in-never die attitude. Naqbel miegħu għax ovvjament biex waslu sem jrid ikollok attitudni pożittiva, però naħseb dawn l-aħħar żewġ logħbiet kien hemm ċertu lekk fl-attitudni għax it-tnejn li huma kienu minn fuq u t-tnejn li huma spiċċaw jiddefendu r-riżultat wieħed b'xejn. U jiena ovvjament jekk inti tittasal ma tistax tiskurja sa kontra l-Fgura skurja Eurogol Pawlu Fenek. Kontra Birzebbuġa ingħataw penalty. Però ma tistax intefa' tiddefendi, speċjalment ma' Birzebbuġa għadhom għaddew 7 minuti u mill-ewwel tintefa' tiddefendi. Alright, nifhimha li forsi l-coach ta' Swieqi kien konxju li bħala tim Birzebbuġa huma aktar b'saħħithom mill-plejers tiegħu, però xorta tilab il-logħba fit-tieni ħaf kienu ħafna aħjar Swieqi pereżempju kontra Birzebbuġa. Forsi anke x'naqsu ftit Birzebbuġa mir-ritmu u l-logħba kienet ħafna iktar bilanċjata. Però jien naħseb kif diġà qed jiena għalija il-promozzjoni ntilfet u ntrebħet fl-aħħar logħba tal-kampjonat mhux fid-decider. Għax hemmhekk alright il-Fgura bħalma semma Edgar huma tim naqra antipatku within inverted commas. Però xorta daw kienu tim bla ambizzjoni. Ma kellhom ambizzjoni ta' xejn. Imma xorta ħarġhom l-logħba. Le, ġestjoneraw il-fixture and that's it. Però għamlu logħba tajba, speċjalment fit-tieni ħaf. Jiġifieri jiena naħseb jekk issir analiżi min-naħa ta' Swieqi naħseb jridu jgħidu mea kulpa li kellna opportunità ta' depp u armejnija. Jiġifieri affarijiet li jiġru fil-futbol, ovvjament importanti li titgħallem minnhom daw is-sitwazzjonijiet biex ma terġax tirrepeti l-istess żballi. Però naħseb li jekk inħarsu on paper naħseb li bħal Balzan u Birzebbuġa bħala skwadra kienu l-aħjar żewġ timijiet li kien hemm fil-kampjonat challenge.
Mela, iżjed kummenti qabel ma nagħlqu din il-parti tal-programm, Carlos Tivara warajk coach, ma nafux għalli ma coach qed jgħid għax għandna żewġ coaches illum. Carlos Tivala ta' Birżebbuġa m'hemmx tara. Alright, mela għalik kien dal-kumment Edgar. Fil-fatt Christian Macron bat qed jgħidilna the best Edgar, jidher li għandek ħafna ammiraturi Edgar, ma nafx hekk tixtieqilhom xi ħaġa biex nagħlqu ukoll din il-parti tal-programm. Nirringrazzjahom żgur, għaliex din is-sena is-supporters ta' Birżebbuġa żgur illi dejjem kienu wara t-tim. U dejjem kienu wara t-tim ħafna minnhom anka fi training. Ġifieri kienet ċaġa. Ara, dak li għamel Joseph Fenech, il-President, flimkien ma' Peter, għaqdu in-nies kollha, ġifieri b'tal-Knisja b'kollox waqt ngħid il-verità, u anka bdew jiġu hemmhekk jaraw it-training u ħafna entużjażmu u ħafna affarijiet li fil-futbol naħseb kull tim ikollu daw is-supporters mhux li tkun pożittiv jew negattiv għax kulħadd meta tirbaħ da meta titlef jieħel xi ħadd. Tajjeb ġifieri fid-dra ta' ħal-Balzana. Naħseb illi kont jien illi weħilt. Imma jiena dejjem saqajja mal-art, jiena naħseb li meta taqla gows minn set piece, ma naħsib jekk taqla gows minn azzjoni il-coach naħseb għandu jerfa' responsabilità. Però minn ballon wieqaf pereżempju free kick minn nofs il-ground, ma naħsibx illi kont jien. Imma għalhekk il-futbol fih is-sabiħ u l-ikraħ tiegħu. Din sena għaddejjin minn momentum u nhar il-ħadd għandna final l-istess għax qed nitkellmu fuq l-injuries. Aħna ma' swieqi ta' min jiftakar illi wara 10 minutes tlifna l-kapten Hubert Vella, ġifieri kellna nagħmlu bidla li naqalgħu il-Bruno minn wingback, daħħalna l-Walker wingback u tfajna lil Bruno ma dawk iż-żewġ number 10, ġifieri fil-4-3-2-1. Titti sogra ħarġet tajba ħafna li Walker huwa plejer ta' esperjenza u jattakka l-ispazju tajjeb u meta tfajnilhom il-Bruno hemm, naħseb illi t-tim ħa ċertu saħħa illi stajna rbaħna l-partita. 4-2-1 Edgar jew 3-4-2-1 kont. 3-4-1, sorry. Mela għadni narafhom il-players fuq il-pitch. 4-1. Mela, sa dan it-tant Manchester United reġgħu skurjaw kontra Brentford, 2-0, il-gowl jidher li hu mingħand Sesko. Nixtieq inkompli ħafna din id-diskussjoni imma il-ħin allokat għal din il-parti spiċċa daqstant grazzi il-Edgar, Matthew u lil-Andrew tal-intervent tagħhom fil-programm tal-lejla. Ovvjament bħalma ħanawgura lill-Edgar nawgura wkoll il-Melita li nhar il-ħadd fil-11 fl-Istadium Nazzjonali naraw finali sabiħa tal-BOV Challenge Cup. Ovvjament nifraħ il-Andrew wkoll tal-rebħ tal-kampjonat BOV Challenge. Ma nimmaġinax ħatmorru bit-tir nissalvaw Andrew. Is-sena d-dieħla. Ma fimtek xan. Ma nimmaġinax ħatmorru bit-tir nissalvaw, nimmaġina tippruvaw timmiraw li tkun saqajk mal-art Antonella il-kampjonat Premier sa' diffiċli ħafna ġivi kulħadd jgħidulek da tara timijiet kbar qed jiċċallenġaw biex ma jiġux mal-aħħar tnej, ġi ma trix tkun laqqas puppatur li tgħid ħares jaħammu naqbatu nipprova biex niċċallenġa l-Ewropew. L-ewwel aim tagħna għandu jkun illi ħares nagħmlu l-istess ħaġa kif għamilna fiċ-Challenge League, nippruvaw noħolqu struttura, noħolqu team, identità biex imbagħad naraw fejn tista' twassalna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Edgar u lill-diriġenti anke tas-swieqi u tal-Melita u tat-Challenge League kollu ġifieri li taw sfida sabiħa u kienet ta' esperjenza sabiħa ħafna lija u taw onur illi nkun parti minn dan il-kampjonat ukoll. U fil-każ ta' Matthew domanda iva jew le, nimmaġina li Manġon ħajkun il-punt ta' tluq tagħkom għall-istaġun li ġej. Iva. Tajjeb wisq. Mela, grazzi lil Andrew, Edgar u Matthew tal-intervent tagħhom f'din l-ewwel parti tal-programm. Se mmorru waqfa qasira ta' reklam jibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti jiena u Roberto ħanitkellmu fuq futbol internazzjonali, għandna fuq x'nitkellmu. Għaldaqstant nħeġġukom ukoll biex tibqgħu magħna u tieħdu sehem fid-dibattitu li se jkollna għat-tieni parti tal-programm. Dalwaqt magħkom.
L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Inaqat, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura t parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa jiena u Roberto illum nitkellmu naqa diskussjoni ħasira ftit ħafif fuq dak li ġara f'dawn l-aħħar ħanejdu 48 sija ġewwa l-Italja b'mod partikolari u jiena bdieda milli inħobb nitkellem bilta fuq dak li jiġri ġewwa l-ground, imma sfortunatament inqalgħu ċertu fatti barra l-ground li ma nistgħux ma niddiskutux. Jidher li l-futbol Taljan reġa' daħal fi skandlu ieħor, jidher li l-issa ex diżinjatur Gianluca Rocchi tal-Referees qiegħed indagat fuq frodi sportiva. Issemmew diversi lobijiet. Roberto, indubjament daqqa oħra l-isfel lill-futbol Taljan li bħalissa ma kellux bżonn. Jien għalija huwa musmar ieħor fil-qabar tal-futbol Taljan. Hija sfortuna li dawn l-affarijiet qed ikomplu jseħħu tul is-snin u hija wkoll turija ta' kemm il-futbol Taljan m'għadux dak il-futbol li trabbejna fih lura fis-snin 80. Sfortunatament il-fatti ovvjament għadhom ħerġin, ġifieri ma nistgħux nieħdu pożizzjoni konkreta
dwar dak li seħħ. Għax ovvjament kull ġurnata issa bdew ħerġin fatti ġodda. Però bħalma ġara fl-2006 fejn ovvjament it-target dakinhar ma kienux ir-referees imma kien klabb partikolari, din id-darba reġa' hemm ir-referees involuti. Sissa issemma li kien hemm bħal code phrase li kienet tintuża fost ir-referees Taljani li ovvjament qed tinvolvi klabb ieħor Taljan li wieħed irid jara mbagħad x'konsegwenzi ħajkun hemm mill-aspett dixxiplinarju. Però jiena onestament, jiena bħal dem noħobb il-futbol daw l-affarijiet veru jweġġawni għax huma affarijiet li il-FIFA u l-UEFA ħadu deċiżjoni strateġika sa ċertu punt li jinkludu sistema tal-VAR biex kemm jista' jkun deċiżjonijiet kontroversjali jeliminawhom. U xorta waħda l-futbol Taljan jirnexxielu joħloq skandlu minkejja li għandna issa l-assistenza teknoloġika. Allura naħseb jiena hija fil-kultura tal-Italja li daw l-affarijiet iseħħu. Ma naħsibx li huma affarijiet li jsiru b'kombinazzjoni. U kif qed hija ħasra kbira. Le, fem, jiena ħalli immur mill-ewwel rasilajn. L-allegazzjonijiet huma fuq 3 lobiet. Illi huma Udinese Parma tal-ewwel ta' Marzu 2025 fejn l-addetto VAR u għet artiklu li ħareġ fuq il-ġurnal prominenti Taljan la Gazzetta dello Sport. Daniele Paterna talab l-uffiċjal Fabio Maresca imur għall-on-field review minkejja biex jagħti penalti lill-Udinese. Bologna Inter ta' April 2025 fejn l-allegazzjoni hija illi kien hemm talba biex il-logħba titmexxa minn Colombo u il-famuż fawl ta' Bastoni minn tant ismijiet fuq Duda waqt il-logħba Inter Verona ta' Jannar 2024. Issa. Antonello, kemm ninterrompik, il-Lazio dom kemm ġabu l-gow ta' dru. Lazio 1, Udinese 1. Jiena nibqa' immeraviljat illi qed jissemmew lobiet fejn ironikament kien hemm deċiżjonijiet ħajkun nilbes naqal-kappell ta' supporter tal-Inter bil-fors arbitrari kontra l-Inter. Ħammorru bissa l-episodju ta' Inter Verona fejn jiena niftakarni biċ-ċar li rajt dik il-logħba l-Inter Club Malta bħalma meta ċans jippermetti li immur nara l-logħba tal-Inter. Jiġifieri, u niftakarni nitlaq il-barra minħabba dan il-penalti li taw lil Verona fil-100 minuta u dak iż-żmien u dan huwa video li tistgħu ssibu fuq YouTube, fuq il-YouTube channel tagħna. Konna għadna nagħmlu il-post-match reactions. Niftakar li kien video fejn kont bdejtu Fabri far baqa' f'wiċċhom. Għaliex ippruvajtu u ma rnexxilkomx. Jiġifieri jien nibqa' meraviljat u nistaqsi din id-domanda. U għadnu peċili għaw Roberto supporter tal-Juventus maħna, allura ħanuża l-argument ta' ħafna ta' dawk li il-ħafna l-ħalbi jitkellmu ħna r-sibt, allura l-Inter kelmu referees biex għadmu kontri stess,
l-akkużi li hemm ma jagħmlux sens. Issa niftakar ukoll li kien hemm ħafna segwaċi minn tagħna li kienu kkummentaw li fuq l-episodju ta' Bastoni Duda u jidher li kont ammettejt it-tort, voldi da Fabri għamel żbalji fuq naħa u żbalji fin-naħa l-oħra. Jiġifieri ma nistax nifhem u anke semmew xi logħbiet oħra fosthom tal-istaġun li għadda Inter Roma li kombinazzjoni kien hemm żball arbitrali ieħor meta ma natax faw fuq Bisek. U jiena ħa nistaqsi. Qed isemmu l-Inter u għam nixtieq nisma' ta' Roberta wkoll le? Allura bir-rispett kollu lejn kulħadd Gwida u Maresca li jitolbu li ma jirrafjawx lob ta' Napli biex ikunu jistgħu jdumu bil-kwit fis-supermarket, de ma narawix. Sa fl-attant ukoll Roberto, ma nafx ġebalja sa għandna l-Mark Xkembri li daħal magħna wkoll. Jiena mhux ħatkellem bħala partajt tal-Juventus, ħatkellem bħala osservatur tal-futbol. Eżatt. Jiena naħseb li għadu kmieni biex naslu għal-konklużjoni, naħseb li ħajkun hemm ħafna iktar lobbiet involuti u mhux ħajkunu forsi l-Inter biss li jissemmew. Ġifieri naħseb li l-lobbiet għad irid joħroġ ħafna iktar informazzjoni, għad iridu jsiru l-interrogatorji, ovvjament minn hemmhekk imbagħad bil-Malti n-nies jibdew jisparaw il-fuq jew l-isfel. Either or. Jiena ħana ngħidlek mhux bħala supporter ta' Juventus, però naħseb daw l-aħħar snin kien evidenti li ċerti sitwazzjonijiet mhux dejjem, imma l-maġġoranza tagħhom kienu jifavorixxu lill-Inter. Rajt issa hekk kombinazzjoni jew hekk imma la fede mhux ħan nitkellem jiena x'jiena m'iniex qiegħed hemm ġew. Però tinduna ċertu sitwazzjonijiet li taf inti, anke dal-istaġun jiġifieri nafu x'kontroversji kien hemm. Jiġifieri da bħal meta kienu jgħidu fit-2006 and 5 and 4 li dejjem jifavorixxu l-Juventus. Imbagħad ġara li ġara. Għalkemm jien għandi d-dubji tiegħi kemm verament kien hekk imma nimxu ma dak li ħareġ. Ġifieri naħseb li qatt fadal ħafna xi joħroġ. Però Mark, l-ewwel qed insellimlek. Insellmilkom Antonello u Roberto. L-opinjoni tiegħek fuq qed nitkellmu fuq il-fatt li ħaġa. Ma nafx jekk Roberto rrid jagħlaq l-argumenti u qabel nitkellem jiena. Jiena l-aħħar sentenza li kont sa ngħid hija mhux ħanqod ngħid nippunta subajja lejn dak il-klabb jew lejn dak id-diriġent. Jiena li ħanejt huwa li hija tassew ħasra li dawn l-affarijiet jibqgħu jsiru fil-futbol Taljan. Il-futbol Taljan tiġa mis-silqieħ u bdi tal-ħarġet issa qed ikompli jħaffer taħt il-qiegħ. U mhux sorpriża li l-futbol Taljan ma jieħux ir-ruħ. Mela. Ħanidilkom oħra, Mark. Tieħdu bi kbira li din il-burraxka ħadd affettwa wkoll ċertu plejers li kienu qed jaħsbuha jekk imorru jilagħbu fil-futbol Taljan bħal Bernardo Silva, bħal Ellison, bħal Goretzka, Lewandowski. Tieħdu bi kbira daw issa jirrifjutaw. Mhux bil-kbira żgur le. Mela ħaġa l-lejla tajba. Jiena ħanitkellem is-sormaj mill-esperjenza ta' da żmien 20 sen ilu. Għadu prematur kif qal Roberto, saħansitra anke l-ġurnalisti Taljani stess qegħdin ikunu ħafna kawti fuq għall-biċċa. Sissa li qed jingħad ma hemmx dirġenti ta' klabs, imma ovvjament it-telefonati probabli għat iridu joħorġu u rridu naraw ma min kien jitkellem Rocchi Gervasoni u hemm xi ħamsa Arandagati li hu żgur hija ħasra li minn żmien għal żmien biex ma ngħidlekx kważi ta' kull sena għax reġgħet joqrob is-sajf u saħansitra anke
tiġi qed nara kien hemm forsi ftit isegwu id-diviżjonijiet t'isfel mhux għax jien insegwi b'intensità kif insegwi fis-serja, eżempju it-Trapani li jridu waqfu l-lig għax għandhom penalità diġà ħanibdew daw l-assurditajiet. Ġifieri minn għalija nhar il-ħamis u għandu jitkellem qed Eżatt, ngħidlek nhar il-ħamis għandu jitkellem Rokki Rocchi. biex nagħmluha ċara. Fl-Italja hemm it-tendenza li meta tim ikun għaddej mill-aqwa żminijiet tiegħu jew minn żminijiet feliċi għax-xorta jien ma nemmenx li l-Inter veru li l-Inter kienu l-aqwa tim fl-aħħar 6 snin, xi tgħid, all right. Forsi ma nix l-iktar persuna minn qalbi di, ma dik hija l-verità, imma xorta għat-tim li kellhom l-Inter ma rebħux l-onur li stennejt li se jirbħu tal-inqas fil-kamp domestiku, fil-kamp Ewropew jien ma nara l-ebda tim Talja minkejja l-Inter waslu darbtej finalista jagħmilha fil-mument. Roberto għalaq puntajja biex ma nagħmel ħafna repetizzjoni illi dak li jkun jaħsibha darba darbtejn u kieku jiena din bdejt insaqsi li l-nifsien, kieku jiena għadni żagħżugħ Taljan li nixtieq nagħżel disċiplina sportiva. Nasal naħseb il-futbol għax ġol Italja hemm tendenza illi bħalissa iktar qed imorru għal tip ta' sport ieħor bħal tennis, bħal rugby, li qed jagħtihom iktar sodisfazzjoni Taljani li hija ħasra għax nafu il-kull tal-futbol ġol Italja huwa prattikament reliġjon. L-ebda sigrit ta' Fatima. Hija ħasra li ġol Italja kull ħaġa li tintmess ikun hemm suspett. Għaddej għandaġini wkoll fuq il-ground ta' San Siro, x'qed jingħad li mżewġ timijiet tagħmel anke hemm dbabis il-mod kif ħadu. I mean, hekk neqgħu sejrin hekk, titlef il-gostu. Ġifieri, ma nafx. Jiena ma nafx noqgħod ngħid li l-Inter għamlu hekk jew għax li ieħor għamel hekk. Ma nafx hemm u ma rridx niġi hawn lejla Pruzuntus kif qal Roberto għax Roberto bħal Juventini ngħid għax dawk għamlu hekk. Issa nimxu jum bjum u naraw kif se tiżvolġu. Imma hija ħasra hu. Intenni hu għax da pajjiż li dejjem jgħix fuq is-suspetti. Prattikament. Eżatt. Norman Boħaġar qed jgħidilna jien ma tix insegwi l-futbol Taljan daqs qabel, imma niskanta meta nara li reġgħu waqgħu fl-abbissi li kienu waqgħu fih qabel. Jidher ċar li ma talmux u reġgħu missew il-qiegħ. Għax ġrat f'early 80s. Jiena u inti żgur ma niftakruhiex early 80s. Roberto ma nafx jiftakar xi naqra iktar minna. Ġrat darbtejn. Għandek l-iskandlu ta' 80 li batu l-Milan Serja B bih. U fis-86 reġa' nqara każ ieħor fejn kienu nqabdu t-tim tal-Viċenza li kellhom jitilgħu Serja A u ma tellawhomx. U biex nżid fuq di. Fuq nżid fuq di. Fil-1989 daħlet il-liġi ġol Italja kontra il-frodi fl-sports. Antonello, tal-Viċenza fil-1980 kienet, mhux 1986. Le, kien hemm l-iskandlu tal-1980 li fih kien hemm involuti Milan, Lazio u oħrajn. U l-Milan u Lazio waqgħu. Il-Viċenza kienu involuti f'dak l-iskandlu għax kien weħel Rossi, kien weħel sentej. Le, Rossi kien mal-Perugia dak l-istaġun. Imma kien weħel sentej suspension. Eżattament. U mbagħad kienet inqarat kwistjoni oħra fis-86 fil-każ Roberto nibatlek. Sfortunatament dawn l-affarijiet jibqgħu jiġru. Issa mbagħad tiġini mistoqsija. Allura il-Prokura Taljana ħin kollu tinvestigaw forsi ġo pajjiżi oħra dawn moħbijin. Dej, sar il-futbol Taljan jien insegwih għax inni 34 sena minn dik kelli 8 snin insegwi l-Juventus. Għax interess zero tara grounds. Ma nafx, ġifieri bit-trakk għadhom l-antika u iktar ma tinżel l-isfel, iktar tara affarijiet degradanti. U nies jiġġieldu kont qed nara dal-weekend il-Bari u l-Avellino battaljem barra San Nikola da Bari, nies ġol autostrada kulħadd qed hawn xi ġimagħtejlu meta labun Napli kien hemm daw jiġġieldu supporters fl-autostrada nsejt l-imwada tan Napli u l-Lazio. Jaraw qed tara filmata fuq Instagram ġi mhux mittiefes
kif wieħed idur għall-ieħor. Ja, Ma mhux għandek li Mark, isma'ni. Fa- Insa il-ġdid, għax il-ġdid jista' jseħħ kullimkien. mid-darba wef imma l-Italja inkredibbli. Ġili anka u Malta kellna ġid bej supporters. Imma naqas drastikament għal grazzja tal-Alla. Granted, imma il-problema mhux il-ġdid, il-problema pereżempju, kemm kellna ultras ta' klabs li huma ħaġa waħda pereżempju mal-indrangheta. Ukoll, dik ma qatx insemmiha biex ma nkomplux inkabbar. Kemm kellna ultras li kellhom rekit fuq is-season tickets tal-klabs. Ukoll. Right. Dawn huma kollha affarijiet parti integrali mill-kultura Taljana. Hemmx tara? U llum ħarġet aħbar ukoll Embedded. irridu naraw kemm hija verifikata jew le, illi minnijon ħarġet xi teddida li jekk il-Federazzjoni Taljana tiġi kummissarjata mill-gvern Jiġifieri waqfu għal benefiċċju titwaqaf minn kif inhi u jaħtar il-gvern xi ħadd fiha għal benefiċċju ta' nies li qed jisimgħuna. Process Fisser. Mark, grazzi tal-li ċarajt il-punt. Għax hija Hemm kelma il-risku li Taljana. jissospendu t-timijiet Taljani mill-Ewropa. U dik jonqoshom it-timijiet Taljani. U ma jorganizzawx il-Euro. Eżatt. Jiena dik. Fuq dik għad id-dubju, għax sa Ottubru jridu jippreżentaw 5 ground idoni l-Italja. Issa rridu naraw se jiġri. U fuq din qed fakkarni għalkemm jiena mill-ftit li naqra, meta l-Ingilterra kienu ġew sospiżi fl-Ewropa minħabba l-każ tal-Ħejsil u jiena nemmen li l-mamudija u t-twelid tal-Premier League kif nafu illum li huwa l-aqwa lig fid-dinja, iż-żerrija tiegħu kienet dak iż-żmien. Imma ħanejda kien ġara dak iż-żmien. Nittama jekk jiġri jekk ikun hekk fl-Italja. Ħanejda kien ġara dak iż-żmien. Wara dak, ftit wara kien hemm it-traġedja ta' Hillsborough. Ukoll. Imbagħad l-Ingilterra sar tkellem politiku b'saħħtu imexxi bl-isem ta' Margaret Thatcher. Illi qaltilhom daqshekk ħareġ il-Kommissjonat il-ċertu Taylor biex jagħmel rapport fuq is-sitwazzjoni fil-grounds Ingliżi u minn dak ir-rapport li l-Ingilterra qabdet il-laq. Fejn huwa l-politiċi b'saħħithom li hemm fl-Italja? Antonello, x'mhux qed insemmuha, hemm skandlu ieħor l-Italja. Italja 90. Il-grounds li nbnew f'Italja 90 l-ispiża li kienet ibbaġitjata Għadhom jitħallsu sallu. splodiet ma nafx kemm iżjed. U b'ħafna grounds li għadhom għal-livell Italja 90. Issa niftakru pereżempju Delle Alpi tara l-ground it-terf jiswew tilbu fuq il-ħamrija. San Siro l-istess. Right? Sant'Elia mitluq. L-Italja, il-problema hija waħda kulturali. Tiki. Kollox, u mhux ħanejt sigriet, f'kollox fejn jidħol appalti u tmexxija hemm involuta l-kriminalità Taljana. U di Titħaddid tajjeb. mhux se jħilsu minna qatt. Il-burokrazija li hemm mhux għax it-Taljani ignoranti, għax hija mmexxija mill-kriminalità. Bil-burokrazija l-kriminali jaqlaw il-flus u jkollhom il-poter. Case in point, kemm damu Interu Milan biex traw l-art ta' San Siro il-fuq 20 sena. U għedan dagat. Ukoll, maħna. Tiki. U smawni, il-futbol Taljan mhux biċċajt qed iħaffer ħofra enormi. Ma nafx kif seqqu minna, onestament. Mhux ma nafx kif li qatt mhux se jqumu minna. Qatt. Right, daw l-affarijiet huma parti integrali mill-kultura Taljana. Sfortunatament, tgħid li fl-80s ma kienx hemm, mela ma kienx hemm fl-80s daw l-affarijiet, ma kienux evidenti. Right, ma kien għadux ħareġ xejn fil-pubbliku dwarhom, apparti di tal-imħatri. Ħanajt oħra. Issa, tkellimna fuqha fil-programm straordinarju li għamilna fil-bidu tax-xahar. Il-kandidaturi għall-elezzjoni tal-Federazzjoni Taljana tal-Futbol. Ħanerġgħu morru lura għal Giancarlo Abete? Jew Malago? Jew Malago? Antonello. Imma Malago
Ma nafx, Ismani, Maradona titina ismani. ħarrija fiduċja għax isu se jdaħħal fit-tim. Nis bħal Maldini u Roberto Baggio sakemm ma Vabbè, reġgħux jaqbdu rapporti għaw jgħu għal kwarta. ismani, ismani. Alright. Araw kemm il-futbol Taljan waqa' fil-medjokrità. Mela da għandhom bżonn president ġdid tal-federazzjoni. Alright, issemmew żewġ ismijiet u mill-ewwel il-klabs bdew jissajdjaw ma naħa jew ma oħra. Issa il-timijiet tal-Premier jissajdjaw kollha ma naħa waħda. Alright. Il-fwieħed, il-Lazio. Jekk Verona minn għalija. komparaw l-elezzjoni li kellna Malta bej Chris Bonnet li l-lum huwa Ministru u Bjorn Vassallo. Daw letteralment ippreżentaw pjan it-tnejn li huma ta' fejn jridu jieħdu l-futbol Malti. Issa l-ħilu li kapaċi ma sax fir-realtà. Right. 10-12 sena oħra. Daw ġasset Italjani qabdu tafaw żewġ ismijiet hekk, bum. La raw xi pjan għandhom, xi viżjoni Ma nafux għandhom fil-fatt. Mela inti taqbad u tissajdja ma' xi ħadd meta dadu laqqas bis-surjek x'inhuma l-pjanijiet tiegħu ġieħ il-bambin ta' immaġinanti, issa qegħdin f'kampanja elettorali hawn Malta. Rajt, tissajdja ma' naħa jew ma' oħra, sempliċiment għax tara l-politiku kustus jew għandek grazzja miegħu. Tittara x'viżjoni għandu da? Kif tridu l-futbol Taljan jieħu r-ruħ? Alright, jekk da minn ħajħodha ta' president, laqqas ikollu idea x'ħajamel biex jerġa' jqajjem il-futbol Taljan. U ħanejdilkom oħra, il-futbol Taljan biex jieħu r-ruħ, jekk mhux ħajkun spalla ma' spalla mal-Gvern Taljan, mhux bħala kommissjonata kif qalu llum, imma li jkun bħala regoli u liġijiet, alright, il-futbol Taljan qatt ma ħajħu r-ruħ. Punt tajjeb da, għax hemm problema għadha qoddim l-Unjoni Ewropea li wasleb biex tinqata' l-kawża fuq dal qed jgħid Roberto tal-ġustizzja sportiva. Immexxiha minn Agnelli qiegħda. Emma, Norman Boħġa, għamek jtedilna, jina mmur fit ħafna drabi tul l-istagġun, u ġil mmur f'gamżuħ għan Ingilterra u tħossok sejfa l-axħar. It-sefemu li jatmosfer u jek xeref subajk għadxtuk il-barra u ma terġax tidħol. Mela, għaxan għatfad. U rajta bajnejja di l-Ingilterra, riċentament. Dbella, dik serjetà. Jista' jgħidilna Marku mbagħad qalilna kumment oħra fuq il-futbol Malti, ma ħanitkellmu fuq jista' jkun nitkellmu ftit fuq għax il-ħin letteralment ma tantx tfadal ħin. Allura se jkolli naqbes fuq iż-żewġ logħbiet ta' Champions League li għandna fit-nofs il-ġimgħa. Roberto, Atletico Arsenal u Mark mbagħad titina ftit kummenti fuq il-logħba tagħna bejn Paris Saint-Germain u Bayern. Anzi ħanibdew b'ordni kronoloġika. Mark ibda inti. Paris Saint-Germain Bayern. Efimni, Paris Saint-Germain Bayern, kważi nazzarda ngħid li kellha kważi tkun il-final. Champions kurrenti kontra wieħed mill-iktar timijiet informa li hemm. Ġiex timijiet rinomati, jiena nemmen li tkun logħba close ħafna. Xaġi xo qalbi tgħid li b'xi mod jgħaddu l-Bayern, jisniet nara li s-sena tagħhom di. Minix Nostradamus ta' jaf ġifieri jgħaddi xi 4 ġimgħat oħra 5 insomma sa xi 33 jum ma x'essek ġejna millum mal-kampanja elettorali di. Eżatt, x'il-finali ħadkun. Kun hemm xi ħadd itella li xi screenshot u jgħid għax qedtek, imma issa il-Bayern veru qed ikunu konvinċenti fil-lob tagħhom, ovvjament ħajlabu kontra qawwa id-difett li nara fil-PSG u kollha taqblu miegħi ġifieri forsi Roberto jista' anke jitkellem hu. Fil-goalkeeper, ma sibx il-goalkeeper tagħhom qabad daqstant. U għax meqpija xorta m'għandhomx tim ħażinu. Ġifieri jafu se jqumu għall-okkażjoni. Rajna mhux biex niftaħlek ferri tiġġara s-sena l-oħra kontra l-Inter. Ifhimni naħseb anke kieku jilagħbu kontra l-Juventus ġifieri l-istess ħajġri. Isma' interessina dik hija l-verità. Roberto, Atletico Arsenal, logħba qed nara tkun iktar tattika di. Jiena bej Atletico Arsenal nipoġġi l-Atletico favoriti. Naħseb l-Arsenal bħalissa tħossu ħafna pressure tal-lig. Atletico naħseb għandhom iktar esperjenza Ewropea f'dal livell matul l-aħħar snin. Allura naħseb Atletico ovvjament m'għandhomx pressjoni fil-kampjonat għax mhux qed jiġġieldu biex jirbħu l-kampjonat.
Naħseb li jibdew favoriti għal-kemm xorta waħda ħatkun logħba bilanċjata. Mhux faċli tgħid isma' ħatmur naħa jew ħatmur oħra, però li kieku kelli nagħmel tbassir u ż-żewġ legs jiena ngħid li npoġġi lill-Atletico slightly favoriti li kwalifikaw għall-finali. U jekk jikkwalifikaw għal-finali biex nżid fuqha, nimmaġina li huma l-Colchoneros jixtiequx dejjem iħabtu l-bieb u ma jaslux. Mhux hekk? Veru jgħidu għal-Juventus iktar tim li tilifa. Imma FMNA mhux li il-Porto titla final ma Atletico. terbaħaqat mhux sabiħa laqqas. Eżatt. Mark, ħana profitta vera ħana l-qubjani, imma ħana profitta mill-presenza tiegħek fil-programm tal-lum. Naf li ġa tkellimna fuq futbol lokali fl-ewwel parti tal-programm, imma ma nistax ma nagħmilx law inti ġiex minuti biex nitkellmu fuq dak li ġara fit-tmiem il-ġimgħa fil-kampjonat Premier. Il-qudiem se jkollna anke ċans li nagħmlu intervista mal-kbarat tal-NPL, imma naħseb li rajna l-ġimgħa li għaddiet. FMNA jiena nemmen. Hemm bżonn jitranġaw xi ftit affarijiet fil-format. Eżatt, inti fil-ħajja, irrelevanti jekk hux futbol, whatever x'inhi l-affari, fil-ħajja inti dejjem trid tiġġieled. Il-kelma ġibek, tissielet li fil-ħajja tkun aħjar billi jew tirbaħ jew f'eżami tkun suċċess. Siena ma nistax nifhem. Kif ikun jista' jaqbillek li fil-ħajja titlef? Xi ħadd jista' jfehmili di? Għax il-format ju. Issa jiena ma nafx għandix dritt f'dal programm nesprimi l-opinjoni personali tiegħi bħala Mark. Ġifieri, jiena dil-ġimgħa però rajt kumment ta' individwu influenti fil-futbol Malti li qbilt miegħu perfettament. Jekk il-klabs iridu jżommu dal-format, deċiżjoni tagħhom. Għalkemm jiena nemmen li kull klabb fil-Premier għandu jdur fuq il-membri imħallsin tiegħu u jgħidilhom isma' intom fil-maġġoranza tagħkom taqblu jew ma taqblux. Jekk jaqblu il-maġġoranza l-president ta' dak il-klabb imur quddiem l-MFA jgħid it-tim naqblu. Mhux ngħid min-nies. Issa jiena personali hekk nara. Kieku jiena nemmen illi min għalija min jirbaħ l-opening ground għandu jilab ma min jirbaħ il-closing ground. Għaxu tgħid li min ġiet tieni u min ġiet tielet, disi jħeb la qed nitkellmu fuq il-kompetizzjonijiet Ewropej. Meta bdejna ndaħlu t-tieni, t-tielet, ir-raba', sa sansitra l-ħames. Kulħadd irid jieħu biċċa mill-kejk. Kulħadd irid jieħu biċċa mill-kejk. Jew għas-sasbaħ, is-Super Cup ukoll. Le, tazza tad-dinja. Ħajkonna tazza tad-dinja b'48. 64. Eżatt. Jumej oħra kon ħanejt, 4 snin oħra. Ma qegħdinu. Aqwa. Naqra daq tidħol nofs l-Ewropa. Ġifieri nofs il-UEFA, ma mhux niftehom ħażin il-lejla. Le, ftemna. Kampanja elettorali. Ftemna, mela. Grazzi lil Roberto u lil Mark li wkoll daħlu għal din il-parti tal-programm. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna, il-Katalan hija Bet Paper Avenue, The Barber Group u Ubza Sfuso. Ħeġġukom biex tużaw il-prodotti ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkun qed intejnu l-kamra sportiva tkompli tella kontenut ta' livell. Nfakrukom ukoll li dan il-programm minn hawn u ftit ieħor daqsija oħra wkoll se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Nħeġġukom biex tidħlu hemmhekk ħalli wkoll taraw ukoll il-videos kollha passati illi kellna il-kamra sportiva. Ftit avviżi tal-parroċċa qabel ma nagħlqu din il-ġimgħa se jkollna tista' tgħid a full week għaliex fl-aħħar se jerġa' jirritorna il-kampjonat dinji tal-Formula 1 ġewwa Miami għal daqstant l-4 fit-8 ninaqdu jiena Wayne Mikallef biex intukom il-previżjonijiet tagħna għal Grand Prix ta' Miami. Kontenut li se jkun għaddej il-ħin kollu matul il-programmazzjoni kollha tal-weekend. Id-bassir il-programm li nagħmlu jiena u Roberto se jiġi antiċipat għal ħamis f'nofsinhar minħabba l-fatt illi l-ħamis filgħaxija hemm l-aħħar 3 logħbiet tal-Bottom 6 tal-Premier League, Bottom 6 li wkoll se nkunu qed nkopru bħala paġna u mbagħad is-Sibt
ukoll ikollna l-aħħarat tal-Championship Pool fejn il-logħba mistennija tkun kruċjali bejn Valletta u Hamrun dwar min u s-sejġri fejn tħu tinpost dak il-kampjonat. Bota risposta jirtorna bħallum ġimgħa fl-istess ħin imbagħad fejn ser nkunu qegħdin inkellmukom l-ewwel parti tal-programm fuq il-BOV MHA League 1 fejn tfadal taqtija interessantissima għal min se jitla ma' Attard wara Jew wkoll- Hotspurs jew ħal-Qormi u xek. u hemm l-imqabba wkoll. Hemm nimqabba din biċ-ċans ukoll. U rridu ngħidu wkoll fil-weekend il-Hotspurs se jilagħbu ma' l-imqabba u ħal-Qormi mal-Mellieħa Volderi ħal-Qormi għandhom vantaġġ. U mbagħad it-tieni parti niftħula fuq Manchester United Liverpool il-logħba id-derbi tal-Ingilterra mill-kampjonat Ingliż. U Malta u l-final ta' Challenge Cup ukoll. Eżattament, il-logħba bejn Birza St. Peters U Melita. u Melita. L-ħarfis li sentukom ukoll huwa li qegħdin naħdmu biex anke din is-sena ntellaw il-programmi fi żmien it-Tazza tad-Dinja, programmi li s-soltu jieħdu ħsieb Andrew Zarb u Wayne McAuliffe imma fuq hekk se nkellmukom iżjed il-qudiem. Mela, ħadna biżżejjed minn ħin tagħkom għal-lejla. Dak kollox għal daqstant, grazzi tal-li segwejtuna. Antonello Bela flimkien ma' Mark Kembri u Roberto De Brincat jawguralkom il-lejl tajjeb. Ħudu ħsieb.